Ci siamo, ci siamo. È iniziata l'avventura della giornata mondiale dei bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità, sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem il-kull wieħed u waħda minnkom tinsabu fejn tinsabu li qed tissieħbu f'dan il-talba speċjali, f'din it-talba tal-Qudiesa. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Barnaba Apostlu. Għalkemm mhuwiex wieħed mit-tnax, Barnaba jissejjaħ Apostlu wkoll għax kien wieħed mill-mibgħutin. Il-kelma Apostlu tfisser mibgħut. Kien mibgħut biex jevanġelizza, jiġifieri jwassal l-aħbar it-tajba. San Barnaba kien mill-Mediterran bħalna, kien mill-Gżira ta' Ċipru. U kmieni kien fil-komunità ta' Ġerusalem. Aktarx kien wieħed mit-72 dixxiplu. Iktar tard narawh attiv, jgħaddi minn post tal-ieħor u wassal l-aħbar it-tajba. Ew nitolbu l-għajnuna tiegħu biex aħna konna l-istess ħeġġa bħal San Barnaba biex inwasslu l-aħbar it-tajba bil-kelma u fuq kollox bix-xhieda ta' ħajjitna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa.
Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. mulej ħnina, Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. mulej ħnina, Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna tnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. amen. Nitolbu. O Alla, int rid li jintażillek San Barnaba, raġel mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi, u battu jaħdem fost il-pagani ħajduru lejk. Ibad ħaddiema fidili biex bħalu b'qawwa kbira, bil-kliem u bl-emil ixandu l-bxara tajba ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien kbir kien il-għadd dawk li jemnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'udnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm u għalhekk bagħtu lil Barnaba sa' Antiokia. Dan meta kien wasal u ra l-grazzja ta' Alla feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu rieda sħiħa maqudin mal-mulej. Għaxu kien raġel tajjeb minn bl-Ispirtu Santu u l-fidi. U ġemma kbira ta' dawn in-nies ingħaqdet mal-mulej. U mbagħad u telaq lejn Tarsu jfittex lil Sawl. Meta sabu ħadu Antiokia, għal sena sħiħa ħadmu flimkien fil-Knisja u għalmu ġemma kbira ta' nies. Kien f'Antiokia li għall-ewwel darba id-dixxielu ġew msejħa Kristjani. Fil-Knisja ta' Antiokia kien hemm xi profeti u għarrif: Barnaba, Xmun imsejjaħ Niger, Luċju minn Ċirene u Maħnin li kien sieħeb Erodi tetrarka u Sawl. Darba waqt li kienu jagħtu qima lil mulej u jsumu, l-Ispirtu Santu qal: għażlu li malaj lil Barnaba u l-Pawlu għax-xogħol li għalih sejjaħtilhom. Imbagħad wara li samu talbu għedu jdejhom fuqhom u batuhom. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħaj lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, il-mulej għarra fis-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Flimkien, il-mulej għarra fis-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel l-ġubijiet, ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u drieħi mqaddes tiegħu. Flimkien, il-mulej għarra fis-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Flimkien, il-mulej għarra is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, il-mulej għarra is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bleħen il-għana, bit-trombi u bleħen it-trombetti, għajtu bil-ferħ quddiem is-sultan il-mulej. Il-mulej għarra fis-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Morru għalmu l-ġnus kollha jgħid il-mulej, jien magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: intom sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewwiet waslet. Fejqu l-morda, għajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu xjaten, bxejn ħattu, bxejn qatu.
Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deheb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħorġa triq, la żewġ ilbiesi, la qorq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn titlu araw ikun hemm min jixraqlu tmorru għandu u ibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta titlu f'dar, sellmu lin-nies tagħha u jekk tkun dar li jixirqilha, ħajġi fuqha is-slim tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqilix, ħajerġa' lura għandkom is-slim tagħkom. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. San Barnaba li qed nagħmlu l-festa tiegħu illum, l-ewwel darba li jissemma fl-Atti tal-Apostli u meta fil-bidunet tal-Knisja dan kellu għalqa f'Ġerusalemm bieħa u mill-flus li daħħal mbagħad setgħu jiġu mejjunin il-foqra. Poġġa jgħidulna l-Atti il-flus li daħħal f'riġlejn l-Apostli. F'din is-silta mħabbra lilna llum fl-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli wkoll għandna deskrizzjoni sabiħa ta' dak li kienu għaddejjin minnu l-ewwel insar, għaddejjin minn post tal-ieħor ixandu l-bxara tajba, iwaqfu komunitajiet, iqawwa qalb l-insara. U għandna wkoll biex ngħidu hekk qisha l-ID card ta' San Barnaba, għax xejdilna San Luqa llum fl-Atti tal-Apostli, għax Barnaba kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi. Dan huwa Barnaba. Barnaba kien bniedem mimli żgħir u mimli entużjażmu. Barnaba kien dak li għen lil San Pawl li kien ikkonverta biex jissieħeb ma' 12, biex ikun qrib tagħhom. Għal-bidu kien hemm naqra suspetti fuq Sawlu, Pawlu, kienu qishom ma jridux jafdawh, imma Barnaba mela bħal medjatur u b'xi mod iffaċilita biex San Pawl jidħol f'din il-ħidma kbira ta' evangelizzazzjoni. Hawnhekk rajna fl-Atti imbagħad Barnaba telaq lejn Tarsu, Pawlu kien minn Tarsu, telaq lejn Tarsu biex ifittex il-Sawl. Meta sabu ħadu Antjokja. Antjokja kienet belt importanti ħafna, it-tielet belt tal-Imperu Ruman, belt kbira, u hemmhekk l-insara bdew jorganizzaw irwieħhom, bdew jibgħatuhom tnejn biex jevangelizzaw. U allura x'għamel Barnaba li jismu jfisser bl-Aramajk lingwa tal-post bin il-faraġġ. Ħal il-Pawlu ħadu Antjokja. Għal sena sħiħa ħadmu flimkien fil-Knisja u għalmu ġemgħa kbira ta' nies. Mela għandna lil Barnaba li kien bniedem prominenti fil-komunità u miegħu ingħaqad Pawlu. U fil-fatt l-ewwel vjaġġ missjonarju ta' Pawlu propjament kien il-vjaġġ ta' Barnaba u Pawlu ssieħeb miegħu. U dawn kienu għallu jmorru minn post għall-ieħor. Iwasslu l-aħbar it-tajba li Kristu huwa ħaj, ifakru lill-insara l-essenzjal tal-fidi. Barnaba aktar tard infiret minn Pawlu għaliex wieħed mar jevangelizza post u l-ieħor mar post ieħor. Barnaba miet martri aktarx ġewwa Ċipru fil-belt ta' Salamina, għalkemm hemm ukoll tradizzjoni li Barnaba mar ukoll jevangelizza n-naħa ta' Milan. Li jolqotna f'dawn is-siltiet u anki fis-silta tal-Evanġelju tal-lum hija is-sejħa li l-mulej jagħmlilna biex aħna bħal Barnaba u bħal ħafna oħrajn inwasslu l-aħbar it-tajba. Kif? Mhux biss bil-kliem imma fuq kollox bix-xhieda tagħna. U jew ukoll nieħdu l-eżempju ta' Barnaba u nimmitawh fil-kwalitajiet sbieħ li jissemmew illum fl-ewwel qari. Huwa kien raġel tajjeb,
mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi. Inti qed tiftaħ qalbek għall-ħidma tal-Ispirtu Santu jew qed tagħmel reżistenza. Ejju nitolbu l-mulej illum l-interċessjoni qawwija ta' San Barnaba Apostlu. Alla sejħinna biex nemnu l-verità tal-Evanġelju permezz tal-Apostli. Nitolbuh iwettaq fil-fidu l-imħabba l-poplu qaddis tiegħu, aħna ngħidulu atina mulej l-għajnuna tiegħek. Atina mulej l-għajnuna tiegħek. Sabiex il-lajċi jiskopru fihom il-qawwa tal-Magħmudija u jġeddu fil-Knisja l-ispirtu missjonarju tal-bidu. Nitolbu. Atina mulej l-għajnuna tiegħek. Sabiex minn fost il-popli ta' diversi kulturi qatt ma jonqsu medjaturi tal-paċi li joffru ħajjithom għal ġid komuni. Nitolbu. Atina mulej l-għajnuna tiegħek. Sabiex b'ħafna għaqal u paċenzja kulħadd jaħdem ħajtfejqu l-feriti materjali u morali tal-umanità. Nitolbu. Atina mulej l-għajnuna tiegħek. Sabiex matul dan il-ġublew tat-tama aħna nkunu l-koll pellegrini tat-tama li nislu t-tama fl-oħrajn. Nitolbu. Atina mulej l-għajnuna tiegħek. Inresqu quddiemek mulej dawn it-talbit tagħna fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba u nitolbuk biex fuq l-eżempju tiegħu aħna l-koll ngħixu ħajja xierqa skont l-Evanġelju bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes bil-barka tiegħek mulej id-doni li aħna qegħdin nofrulek u birek lilna wkoll biex bil-grazzja tiegħek nitkebsu b'dak in-nar ta' mħabba li ħeġġeġ lil San Barnaba u wenu jwassal id-dawl tal-Evanġelju lil pagani bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti rid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk marqtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Missier ħanin miċ-ċokon tagħna nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa' u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofrom l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija slim
ħarisha għaqada u mexxija mad-dinja kollha flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek ħajjin u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifkir għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jresqu t-talb u x-xewqa tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Alla u Sidna Ġesu Kristu, ta' żewġa San Giuseppe u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha, għall-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemmi tiegħek, wettaqa, qaddisa, il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata, ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, refajnih lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kull wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, reġa' ratti l-ħajr birek tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna u namlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u ta' tluq glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna. Vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u sliem. Linna wkoll midimbin qaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek
Atina sen fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex il-qudiem naraw bid-dier il-misteru li llum fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba qegħdin niċċelebraw taħt iġbijat sagramentali bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li tħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna eħnesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen.
Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost
fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erbieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna
nitolbuk mulej. ħaruf tallet neħkit nubit ta' dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tallet neħkit nubit ta' dinja. Ħenna lina. Tlopalina għaddisom malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Barnaba, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ l-orjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.